Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Borch qed imexxi l-ewwel parteċipazzjoni uffiċjali ta' Malta fis-Summit Globali tal-World Travel and Tourism Council, id-WTTC, li qed issir f'Ruma. Din l-aktar laqgħa annwali importanti tal-mexxejja tat-turiżmu li tlaqgħa flimkien ministri uffiċjali għoljin minn kumpaniji internazzjonali ta' turiżmu li vjaġġar, organizzazzjonijiet fil-promozzjoni ta' mijiet ta' destinazzjonijiet kif ukoll rappreżentanti tal-midja internazzjonali. Għall-edizzjoni ta' din is-sena qed jattendu aktar minn 1000 delegat minn madwar id-dinja. Id-delegazzjoni Maltija qed tieħu sehem fl-avveniment wara li ftit ta' xhur ilu Malta saret membru ta' WTTC. Hawn Dr. Borch ingħaqad ma' Ministri tat-Turiżmu u mexxej oħrajn tal-Industrija għal waħda mill-ewwel attivitajiet fejn saret diskussjoni bit-tema naqsmu l-aħjar prattiċi Ewropej mal-kumplament tad-dinja. U tkellem dwar l-istrateġija ta' Malta favur tkabbir sostenibbli b'enfasi fuq it-tnaqqis tal-istaġjonalità, id-diversifikazzjoni tal-offerta turistika, l-investiment f'esperjenzi aktar awtentiċi u turiżmu ta' valur miżjud fost oħrajn. Sħaqt fuq il-punt li t-turizmu għandu jibqa' mutur ewlieni fl-ekonomija tagħna, speċjalment għalina Malta, fl-istess ħin irdu niżguraw li dan ma jkunx ta' inkonvenjent jew dwejjaq għall komunitajiet tagħna. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar importanti li iċ-ċittadini Maltin ikunu kuntenti b'din l-attività ekonomika u b'dak il-mod niżguraw li kull min ikun fostna jieħu pjaċir igawdi l-pajjiżna wkoll. Fost il-kelliema f'dan is-Summit Globali hemm ukoll l-Europarlamentari Laburista Daniel Attard fir-rwol tiegħu bħala negozjatur ewlieni tal-Parlament Ewropew dwar it-turiżmu sostenibbli. It-turiżmu huwa s-soluzzjoni mhux il-problema li rridu indirizzaw mal-isfidi naxxenti mis-suċċess tagħna stess, jiġifieri sfidi infrastrutturali, sfidi ta' konnettività, sfidi ta' żvilupp reġjonali u sfidi li nibbilanċjaw it-tkabbir illi kellna. U allura x'irridu nagħmlu? Irridu naċċertaw illi mhux kulħadd jitpoġġa fl-istess keffa, illi gżejjer żgħar bħal Għawdex pereżempju jkollhom konnettività tajba daqskemm għandhom l-bliet ewlenin. Id-delegazzjoni Maltija f'dan is-summit tinkludi lil-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Carlo Mikallef u l-Ambaxxatur Malti għall-Italja Daniel Azzopardi fost uffiċjali oħrajn. Matul is-summit id-delegazzjoni qed ikollha taħdidiet ma' awtoritajiet turistiċi minn pajjiżi oħrajn kif ukoll ma' rappreżentanti ta' operaturi internazzjonali ewlenin.